Waħda minn kull 3 nisa f'Malta tisfa' vittma ta' vjolenza għabbażi tal-ġeneru. Minkejja ma teżistix statistika ċara ta' kemm nisa huma vittmi ta' vjolenza, sfortunatament hawn ħafna nisa li fi-skiet ta' darhom qegħdin ibatu. Mhux biss nisa ma anke irġiel u anzjani li jistgħu qegħdin ibatu minn xi tip ta' vjolenza u abbuż, imma jibżgħu jirrapportaw. Sabiex titqajjem aktar kuxjenza tħabbru 16-il jum ta' kampanja ta' attiviżmu kontra l-vjolenza bbażi tal-ġeneru. Dan kollu se jwassal għal-10 ta' Diċembru, il-Jum Internazzjonali kontra l-vjolenza fuq in-nisa. Fit-toroq Maltin se jkun hemm diversi billboards b'messaġġi diversi li jġibu lil pubbliku konxju tal-vjolenza u jħeġġu lil dawk li qed ibatu fi-skiet ta' darhom biex jirrappurtaw l-abbuż. Fost il-messaġġi hemm Silence is not golden, report abuse. Il-Kummissarju tal-Vjolenza bbażi tal-ġeneru l-Vjolenza Domestika Simoncini sejħet il-vjolenza bħala kankru soċjali. Qalet li l-poster se jitwaħħlu kull imkien sabiex jitwassal il-messaġġ kontra l-vjolenza domestika. Nappella biex dawn il-posters jiġu esposti fl-iktar postijiet possibbli. Aħna l-Kummissjoni tinsab miftuħa għalikom, ikkuntattjawna u dawn il-posters tistgħu tiġu u tiġbru minnhom u tesponuhom ġol ħwienet tagħkom, speċjalment minn għandu ħwienet tal-entertainment pereżempju. Aħna rajna li sistema li taħdem barra hija dik fejn il-posters jesponuhom fit-toilets. Jistgħu jagħmluhom fuq il-urinals tal-irġiel jew jistgħu jagħmluhom fuq il-bibien tat-toilets minn wara ovvja. Huwa mod effettiv kif inti tgħaddi messaġġ. Għandna posters varji, wessajna l-kunċett ta' vjolenza domestika, ftaħni ħafna. Qalet li x-xewqa tagħha li fis-sistema edukattiva tfal jiġu malma dwar il-vjolenza domestika. Qalet li ħafna drabi l-ommijiet vittmi ta' abbuż jibqgħu id-dar minħabba liedhom. Qalet li l-vjolenza domestika trid tiġi malma fl-iskejjel minn esperti l-tfal. It-tfal jistgħu jkunu l-mutur ħafna drabi biex joħorġu persuna li qiegħda tiġi abbużata f'familja, it-tfal jafu jkunu l-mutur malma tajjeb mill-iskola li joħorġu lil dik il-persuna mid-dar. Ġifieri t-tfal għandhom poter qawwi malma tajjeb. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Ħena Dalli qalet li aktar minn 800 professjonist fosthom pulizija, membri tal-ġudikatura u minn kull qasam tas-soċjetà ingħataw taħriġ dwar kif jaħdmu ma' persuni vittmi tal-vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru. Dan kollu b'investiment ta' 350,000 euro. Il-Ministru Ħena Dalli tkellmet dwar il-weġa tagħha li fil-Parlament il-maġġoranza tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista ivvutaw kontra liġi mmirata li ssaħħaħ il-protezzjoni tal-vittmi tal-vjolenza. Ma nistax nifhem kif xi ħaġa illi qed tagħmel il-ġid lill-familji tagħna illi qiegħda tagħti aktar saħħa lil min qiegħed f'sitwazzjonijiet ta' vjolenza tista' tivvota kontrija. U semmejta f'dan il-kuntest għaliex turi kemm għad baqalna x'namlu biex inbidlu l-attitudnijiet u l-mentalità. Mhux biżżejjed ovvjament il-liġi u l-istrateġija u l-konvenzjoni, imma fir-realtà meta tara rappreżentanti tal-poplu jaġixxu b'dan il-mod tgħid kemm għad baqalna x'namlu. Il-kampanja tiġi fit-tmiema b'mixja ta' solidarjetà fid-9 ta' Diċembru minn Bla tal-Bajda sal-Belt.